Il-kummenti tal-Prim Ministru Robert Abela illi jrid ibiddel il-liġi dwar kif jinħatar il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika huma kummenti antidemokratiċi u irresponsabbli. Kummenti intiżi biss biex ikissru l-istituzzjoni tal-Kummissarju tal-Standards. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li dak li jrid jagħmel Robert Abela huwa teddida serja d-demokrazija u tmur kontra is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista enfasizza li l-għażla tal-persuna biex tokkupa l-kariga ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika mhix fdata lill prim Ministru jew lill-Grupp Parlamentari tiegħu waħedhom, iżda hija fdata lill-Parlament b'mod sħiħ. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li d-deċiżjoni dwar il-ħatra ta' Kummissarju għall-Standards m'għandix issir mill-Gvern bis-saħħa tal-maġġoranza li għandu fil-Parlament, iżda għandha ssir biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra, kif diġà sar fil-passat. L-istqarrija tfakkar illi f'pajjiżna għandna diversi persuni li huma magħrufa l-integrità tagħhom u li għandhom sens ta' inizjattiva u l-ħiliet ta' investigazzjoni li huma l-karatteristiċi meħtieġa għal dan l-irwol. Għalhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech baqa' disponibbli sabiex jiddiskuti mal-Prim Ministru ismijiet ta' persuni oħra li huma idonji biex iservu f'din il-kariga tant importanti. Il-kariga ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ilha vakanti kważi xarejn sħaħ.